mal band tana, Spiter Lucas Band, waqt il-program tana The Entertainers. Għalikom Maria Cristina. Proset emmek, Maria Cristina, tatna kanzunetta Respect. Ej, nistiden Maria Cristina, tina għadħdeja, kif għahna kollo sew? Grazie, ħafna, jina tajem ħafna. Grazie ħafna tal-għajt l-istedina, ovvijament il-għajdu proset. Tidentuni, grazie, proset. Ekku, l-muzicisti kolla, taħt il-maestro, taħt il-direzzjoni tal-maestro tana Mark Spera Lucas. Respect, jgħa kanzunetta oħra li intom tistaw tnizlu f-SMS fuq 506-1-4-9-7. Allura, Maria, xanna, kantanta zazu. Vuċi mella u għazzi. Kif qed tgħixu dan iż-żmienek? Ifhem, dan iż-żmienek bdilna naqra l-istil ta' ħajja li qegħdin ngħixu, ifhem. Mhix xogħol għad-dan. Ma somma, forsi għandek iktar ħin biex tistudja, forsi. Eżatt. Jew xogħol inti. Le ifhem, naħdem, naħdem account iva, imma xortad nistudja għadni nagħmel. Xortad dak qed tistudja, bondi forsi sib iktar ħin hux. Ivi, u kont iktar ħin għall-mużika. Ukoll, vera, vera, vera. Minn dak li hu negattiv nipgħu noħorġu. Proset ħafna. Aħna Marija nawgurawlek ukoll biżem ftit ta' protezzjoni, grazzi ħafna. Ovvjament, intom ħadkomplu segwu programm tagħna għax minn hawn ftit ieħor ħataraw. Lil-missi din speċjalitana ġali bsu l-frada l-daħwe u taf kem t-iċir ilom il-fardal vera iċir ilom ma nafxek jaħdmu xie d-dar vol diri imma insomma ħanaraw, ħanaraw fl-imkien xie s-saw jammu sa' tant jina ħan fakkarkom biex komplu tibatu l-SMS fuq 50-01-4-7 bitċans li tirbu ħafna u ħafna regali najdu grazzi l-Marija ovvjament jina san passi jissa fejn